Brillanti single. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Adrian Delija ma jrid juri sens ta' trasparenza u jwieġeb kemm idaħħal bħala avukat li qed itawwal il-proċess biex pajjiżna jkollu faċilità li tiġġenera l-enerġija mill-iskart. L-eks kap nazzjonalista qed jirrappreżenta legalment lil kumpanija Hitachi li għal darba darbtejn tilfet il-proċess kompetittiv għal dan il-proġett, iżda xorta għażlet li tressa appell ieħor fl-aħħar jum permess mill-liġi. Ir-raġuni ewlenija għal l-kumpanija Hitachi ma nataġġ dan it-tender pubbliku hija li l-offerta tagħha hija 200 miljun euro mill-offerta li rebħed dan il-proċess, dik tal-kumpanija Paprec Energies International. F'din l-istorja l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija qed jerġa' jinqabad f'kunflitt bejn l-interess nazzjonali bħala deputat u l-interess kummerċjali bħala avukat. Mistoqsijajt kemm qed idaħħal minn din id-difiża Delija għall-ewwel qamel ta' birruħu li ma femx. Ma fimtekx, min jitħallas? Inti. Bħala avukat. Fuq xogħol tiegħi bħala avukat? Imbagħad Delija għalina li m'għandux permess li jiddikjara il-ħlasijiet tiegħu. M'għandix awtorità mill-ebda klient biex niddisklosja fees ta' klientu minnu. Huwa unethical ħafna illi arranġament li kollok mal-klient tiddiskutih fil-pubbliku. Fil-waqt li ma jridx jgħid kemm qed jitħallas biex iressaq dawn l-appelli, Delija qed jippretendi li l-poplu jħallas 200 miljun euro iktar billi l-awtoritajiet jippremjaw lill-kumpanija li qed jiddefendiju. Dan il-lob legali mill-eks kap nazzjonalista diġà tefa' lura bi 15-il xahar twettiq ta' proġett kruċjali għal pajjiżna, mhux biss mill-lat infrastrutturali iżda aktar u aktar mill-aspett tas-saħħa pubblika. Ironikament, il-moħ wara dawn it-tentattivi huwa proprju l-kelliem tal-oppożizzjoni għas-saħħa. Fis-settur tal-iskart amministrazzjonijiet nazzjonalisti kienu dejjem imexxu bil-politika tal-miżbliet fosthom tal-Matab, tal-Qortin Fawdex u t-Tfulija fiż-Żurrieq, f'Ħalluqa u f'Marsa Skala. B'kuntrast li dan il-gvern beda jieħu bis-serjetà s-separazzjoni u riċiklaġġ tal-iskart u issa qed jaħdem fuq il-proġett biex l-iskart ikun riżorsa li minnu niġġeneraw l-enerġija. Iżda quddiem dan il-proġett, il-gvern qed isib il-bsaten fir-roti ta' Adrian Delija u l-Partit Nazzjonalista.